Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Imma sajjarralu, da, sajjarralu. Dum Benit. Rajtum il-gazzetti? Rajtum il-gazzetti? Kunti tisma' radio wkoll? X'taħseb? X'naħseb? Jitla? Jitla min? Nissur Peppa hu. Int qatrajt ma jitla Marlu? Daqshekk ieħor jista' jitla Sur Pippo, Sur Roberta. Jibħalek ngħid kieku, anke l-madrek qalt li taf. Għasħaq il-flus li qed jonfoq fil-propaganda jħassra. Il-flus mhux problema kieku. Qatt ma kienu problema Sur Pippo. Imma l-flus tittra minn fejn ġejjin Sur Roberta. Il-flus ġejjin mill-Partit Komunista Siċiljan. Jien kont intih n-numru 1 b'rispetti jak taf. Imma l-madra ġaqaltilna biex nagħmlu dak li tgħidi tal-kuxjenza tagħna. M'għandix għalfejn tilkom il-madra Sur Roberta. B'rispetti għaj minn dak il-partit tivvotaw lil ħadd. Kollha sew dum Benit, nobdik. Kun imbierta. U x'għandu x'jaqsam li aħna ħbieb? Bħal xemmu s-sabur nasal li nitlef ruħi għal ħabib jien, ruħ waħda għandna oħt. Wenzu għalli biex intuħlunu. X'tagħmlu intu Enzo mhux affari tiegħi, imma jien lasa naġġħad lill-partit politiku tiegħi u iżjed it-twemmir reliġjuż tiegħi. Il-Knisja taħt il-komunisti dejjem batiet, persekuzzjoni sħiħa kellha. Ma dawn kienu żminijiet oħra, l-affarijiet jinbidlu. Is-Sur Pippo mhux se jaxħal biex jagħmel dan il-Knisja, tinsiex li hu miżżewweġ l-oħt saċerdot. Taf kemm kien ilu biex jaqqat il-Partit Komunista, Kont nemmen li ma jasal ħati, ma mhux tal-li wasal li jaqqat il-partit, imma se jkontesta l-elezzjoni. Miskin Dum Benito għaldi minn ġafx inkwitandu fuqu. Għara dum feliċ. Is-Sur Pippo għandu moħħu jilħaqlu ħafna. Mhux għalhekk l-anniversarju ċelebra il-każin, mela ta' kemm ilu miżżewweġ mhux dejjem kellu l-anniversarju. Ma soltu kien jagħmlu x'lukanda lussuża u jistiden tal-familja biss. Ara id-darba għamlu l-każin u barra tal-familja kellu anke l-ħbieb. Għax dakinhar bdiet il-kampanja elettorali tas-Sur Pippo u tal-partit tiegħu. Jiena ma nafx kienu ma kienx għax ma kontx mistieden. Naf biss li fejn qabel f'dan ir-raħal kien ikollna ġlied fuq il-festa, issa se jkollna wkoll ġlied politiku. Mhux biżżejjed konna maqsubin bejn żewġ partiti l-kbar. Issa għandna fostna l-kwartieri tat-tielet partit ukoll. Ma bejnietna ta' inti taħseb li għandu ċans. Min jaf, il-vot segret, u s-Sur Pippo għandu ħafna ħbib f'dan ir-raħal. U iva, kemm jista' jkun hawn voti f'dan ir-raħal? Hawn mela m'hawnx. Wa 50 snin kiber sew ir-raħal. Inkwiet kbir ukoll. Imma tefet inkwieta. Ja, mhux għalija l-inkwiet, imma Dum Benit. Narbu diskors. Għaw xaħna namlu Giuseppe. ġejt niskorri kelma Dum Feliċ. Għadda skur, kun imbierek, Giuseppe. Grazzi fade. Attent dik il-lastanċ għax taf tolqot il-xaħat.
Għana George, u Mikjel. Għaddu George. Xieħana Mikjel? Ġejna Rachel, għaw edha? Rachel bħallum xortkun. Ejwa xfadni għalli, fanna nintaqaw għawra fejn. Imma. Mela, rajt, sida u kalija ġew. Għaddi George, itla Mikjel. Għaddi George u tla Mikjel, mela u nazzirna karreja, issa. Xinu ġeja? Mistan kun naf xinu ġeja u jien? Saħħa Dumbeli. Saħħa. Joġu. Nistan kun naf xinu jiġri għaw ġew jien? Sejrina qasma l-karti, ti. Karti. Iba xkarti u ma daw. Sena. Nistanna raġan nefrinik jien? Mela le. Għadġittijak u tawliedek, i-vota numru 1 istur Pippo Borroni. Partit Komunista Malti. Iġveri b'dak l-kaxxi, kien hemm dawn il-karti. Għax Billy Rachel, is-segretarja propaganda tal-partit, l-istampatu ġabhom hawn il-bira. Imma ġabhom hawn, għax tkun l-indirizz tiegħek, mhux hekk? Skużi, tagħtum Benit, tagħtu l-indirizz tagħha. Indirizz tagħha. Mhux indirizz tiegħi. Ċinkwiet. Iva kalma ftit. Mhux li kalma, għax kieku jekk quddiem ċippalista nisbranak. Ismani, jien ma qabbatt il-ħadd tiġibhom għandek. Imma s-segretarja propaganda tal-partit tiegħek għandi ġabithom ma konx tabbihom ta' għax kont naħodhom fil-pjazza. Uħud ġieta kont nagħmilhom. Kollos, issa nkellem jien. Issa ngħidilha biex ma ddaħħalx aktar materjal politiku f'kamri ta'. Anzi, iżjed minn hekk. Nikrila kamra, sekemm tagħti l-elezzjoni ħadd tkun tistaħdem bil-libertà. Tajjeb hekk? Jiena ma tlefx biex tikri l-appartament. Toqgħod titfali diskors fil-sini lejli. Jien kuntent Rachel ġodari. B'dak l-iskart ma kontx kuntent jien ġodari. X'inhu? Eġifieri tgħid li skart? Maċċek, toċi dawar diskors issa? Sa fejn naf jien, ritratt tiegħi hemm stampat fuq dawk il-karti Benit. Dum Benit jekk ma jimpurtax Sur Pippo. Mijek ma titkellimx. Ent ignorant, ħanadajn! Hello. Gwerra trid, gwerra nagħmlu. U sa ssibni preparat aktar minn qabel. Ta' kollox dilettant ġofan. Apprezzatni ux, għaw xinta. Kont nitlajja ftit hawnhekk kull maħlilek. La titkulta fil-verità. Mort għalik id-dar, u oħtok qalt li jekk tista' hawnhekk. Isma' għandi bżonn pjaċir. Jek nistanki li jgħidi. Int naf li tinqala l-kitba. Nixxi awturu xkultant nħarbex xi ħaġa. Xi trid? Għandi bżonn artiklu fil-gazzetta. Inħarsek, tafx? Tħallasni. Mela xi kwalità ta' artiklu trid, subbi. Ifemni, jena biex nitkellem fil-meetings naqalem ma biex nikteb, ma naqala xejn. U artiklu fil-gazzetta jiswu daqs 10 meetings pubbliċi. Qed tifhimni, hux? Jekk nikteb għax nirrispettak. Hekk qed tila l-nettajjel, għanajdek tafx. Wenġu għabatta jibża, imma l-net qed tila. Nies bħas Sur Pippo għandna bżonn aħna fil-Parlament għax ċert li kapaċi għamel ħafna ġil ta' daħal. Nirringrazzjak Ġovan. Naf li minnek għandi kanvas tajjeb. Jena niktiblek kemm trid, ma l-edituri minix mitla, Ara, ħanejdek. Għax sabbe rasek, ejn tħuħseb il-kilba. U l-ġurnali nħuħsibhom jien. Fimt? Għaw, isma. Bejnietna, ara? Għalli fidej. Kompli għan, Mr. Ġovan. L-istil tal-kidba jfakkarni fik, Benit. U jidher ċar li l-awtur u mitħla sew ta' Sur Pippo. Minni kieku mhux għassek kontesta fiħdan dak il-partit. Fuq artiklu bħal dak konna kif nagħmel u nivvutaru. Iva Eccellenza, anki rajtu l-artiklu. U inketbu, għara tipinġi stampa mill-isbaħ ta' Sur Pippo. Kif ukoll pinġi l-komuniżmu b'tali mod li mill-jum feroċi
kważi kważi konvinċik li hu ħaruf lesta s-sagrifiċċju. Iva, bħala kienu dajtu kolli? Anki ċerti frażi li juża, mhux kull minħabbat fuq sidru jgħid qaddis jidħol fis-sanda tas-sema. It-ton tal-kitba ħassibli ftit Benit. U għalhekk ċebbidlek, qed forsi dak l-artiklu ktibtu int. Jien, ma talax eċċellenza, mrejn ħajta artiklu bħal dak fuq Sur Pippo. Anzi, inti taf kif inhuma relazzjoni ta' bejnietna? Jiġifieri noqgħod fuq il-kelma tiegħek li dak l-artiklu ma ktibtux int. Serraħ rasek li ma ktibtux jien eċċellenza. Verifni. Artiklu bħal dak ġej kbir se jagħmlu lis-Sur Pippo. Ara kemm jitlewmu Pippo u Benit bejnietom, ma naf li hemm rispett kbir. Bes ngħidlek il-verità qasi ma stennejtu artiklu bħal dak. Il-gazzett imbelaw kollha dalgħodu. Ħsibt nisa nsibu hawn. Għaddejt l-uffiċċju. Nebqa' ġejja dritt hawnhekk. U għax xi misni nistħil ukoll. Ili ma nara lija minn dakinhar tal-ikla. U jaf li tkun imħabta. U dejjem nisemmik. Allura, enti kif inti ngħidu dwar Ġovan? Xorta bqajna ħbieb. U qisu qatt ma kienx hekk. Kien se jkun żball kemm min-naħa tiegħi u iżjed min-naħa tiegħu. kif ħada hu? Hemm minni li x'ingħatlu, rajtu donnu kien qed jistenniha. U għax ngħiduha kif inhi, għadda ħajtu kollha ġuvni, jien namra ma dik huma l-oħra. Ma kienx se jagħmel l-ikbar żball ta' ħajtu jekk li jiżżewweġ fix jovitu. Ma nafx jien. Ġovan jasal biex jiżżewweġ ma nemmena qatt. Biss toħodix bi kbira li terġa' tisma' li huwa rus. Ma tarawx li kollox għal-għajnejn in-nies ħadmu ftit moħħkom. Jiġġieldu, gwerra kontinwa, kif triduh jissapportjah pubblikament? Naħseb il-mons, sewwa trid. U tridu tajdu li Dawud Benit ħajbaħħa l-Sur Pippo dak il-mod. U ħallu minnkom. Inti trid tgħid li dak l-artiklu kitbu stess, is-Sur Pippo? Jiena mhux qed ngħidlek, imma qas inniżilha li kitbu Dun Benit. Anġlu qed tagħmilha ma nista skola. Dun Benit huwa skular kbir. U s-Sur Pippo ftit inqas minnu. Issa għalih inti bħalat ma' s-Sur Pippo. Imma s-Sur Pippo miżewweġ lil-loħ Dun Benit. Alleanza, unjoni bejn ix-xelluk u l-lemin. Għal-għalin in-nies klibuqtati. U veru li hawn klib ma jarawx qattus bejnhom. Imma daqstant veru li hawn klibuqtatis jgħixu fl-istess dar u jinħabbu għall-aħwa. Aqta li l-kużita ġus, qed tipprova tikkonvinċina li kitbu Dun Benit. Ma nagħmlux il-mod li ktibtu inti. Inti taf xi tajt u meta titkellem int kulħadd jisimak. Imma jħassra mbagħad m'iniex kapaċi niżel kelma fuq biċċa karta. Jiena naqra dak kollu li jiġi għal-idejja u dak li naqra jiswini biex nitkellem ma biex nikteb, ma ninqala. Mela mhux bħali tafx għax jiena naqala biex nitkellem, la biex naqra u iżjed nikteb. Tidux torna xi ħaġa ħana bil-paroli ma niklux. Jiena kieku nixtieq nordna ma ċekka du ma ġiex bla flus. Għamel law fuq jien berra, l-istess. Xabek law Sur Pippo? Ġejt biex nirringrazzjak Dun Benit. Iva, ġejt biex tirringrazzjani. Taf li anke l-eċċellenza tiegħu ċempilli għax ħaseb li ktibta jien itra. Għalejlek, mhux hu biss ħasebek, imma tistrejt kulħadd. Tolu baħad gost indur marra ħalek nisma' n-nies jitkellmu fuqna, ifaħruna. Jekk kemm hemm ċertu differenzi bejnietna. Inħabbu aktar minn aħwa Dun Benit. U taħseb li jagħmlok għad il-biċċa xogħol? Ħolma li qatt ma tista' ssir realtà bejni u bejnek Sur Pippo. Murajtilhom li dik litra mhux jinktibta? Jiddispjaċini imma ħaġa bħal din ma nistax nagħmilha. Għax hekk niddikjara li mhux int, inkun qed nurbiċċa li naf min. Inti Dun Benit, għaliex ma tagħmilx dikjarazzjoni u tiċħat li int l-awdur. Għazur qed sammel, niċħat li mhux jien kont? Insomma, tagħmilha l-oħra ħaġa bħal din għandha s-sogru tagħha. Sogru x'niċħat? Għax minn kiteb dak l-artiklu ma niżilx ismu.
niżel isem ħaddieħor. Imma somma, m'hemm xejn legalment li jorbtok magħha tagħli lek. Imma mhux jinkib ta' fin, mhux jinkont. Martin qal anke jien għax hekk sibt kien ukoll. Imma somma, jekk int qed tgħidli mhux int, nibqa' fuq il-kelma tiegħek. Saħħa Dumberit. Saħħa Sulpeppo. ħadd ma jneħħel ir-rasi li din biċċa ma' kakkerija minn tiegħu. Ġifieri no comments. Ir-raħal ħuġġiġa waħda kien illum, kulħadd jitkellem fuq is-Sur Pippo. U li ġabdew jilagħbu l-flus. Ma din nissaġeraw ftit tafx. Jalla jkun hemm saltit. Mela kif qegħdin jilagħbu? Li jitla mill-ewwelat. U fejn sejrin braskom. Jena mniex ngħidu se jġib qatt ġmielu ta' voti ta' ma li jitla mill-ewwel ibsa wis. Isma', ma nagħmlux mod li mort labċi flus intawx. U li għax labt il-flus li jisimek. Għajdilkom tafux. Kien kun dwar il-rad, kun dilab xi ħaġa. Dik li traħu l-gazzetti s-swietu mhux ħażin. U mhux imbilli qed jgħidu, tafx. In-nies kulħadd kelma waħda. Dumberit kiteb għalik. U jien ma tilkomx mill-ewwel. Taf x'jonqos issa li dak li kiteb fil-gazzetti jmur jgħidu fl-omelija. Minnaw jitqasmu l-karti? Għamlitna x'nixorbu saħallas l-aħħar wieħed li ordna. Għara sajjed u ġina. Dawk il-karti tistgħu tuhom bil-peppi tal-ford, tafx? Aħarquhom. Żgur ma naħarquhomx ma nagħtawx kemm swewna daw kint full color. Flus fil-ħela ħelwa. Għaliex għandu raġun. ġib il-paroli l-lejla Monsent? Sawa qegħdin jgħidu li kien. Mela ma rajtuhomx il-gazzetti dal-għodu? Ittra waħda minn għandhom Benin tiswa 1000 darbi iktar minn dawk ir-ritratti. Giovan, din elezzjoni ġenerali, mhux elezzjoni tal-Kunsill Lokali, fimt? Ma allura b'daqshekk. B'daqshekk kieku l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ngħidha kif għandek raġun, jitla sparat. Imma hawnhekk fir-raħa naqqażaw biżvoti biżżejjed biex iġib siġġa fil-Parlament. Int min għallek li saġġib il-voti tar-raħal biss. Mur ħanu ta' doro ħadara kemm flus qed jitlabu fuq is-Sur Pippo. Għażin qed jagħmlu ta' għax m'għandux ċans. Għad fakkarni għadha fil-għodu ngħid xi ħaġa knisja fuq għadi. Gazzetti tal-biera rajtu? Rajthom Giovan. U xi ħadd ċempilli illi ħasbu li nkitib dak l-artiklu. Mara mhux iktibtu. Jienek settu kol dak li ktibtu int. Wara ma tifqani xi ndolodu taf. Issa jien ħanikteb xi ħaġa fuq is-Sur Pippo, taqta biżżejjed lili. Ma nagħmlux mod li ktibtu int Giovan dak l-artiklu. Jien x'interessa għandi bis-Sur Pippo, x'kol waħda. Jien iktar naħseb li min kiteb dak l-artiklu xi ħadd jiġi minnu jew kellha xi ħabib tal-qalb tiegħu, ejjena u s-Sur Pippo ma tantx aħna ħobża u sikkina. Għax kont sa tinsini, se jagħmlu meeting tat? Meeting? Meta? Fejn? Ġimgħatejn oħra fil-pjazza qudiem il-Knisja. Kienu? Ma jħallixtu l-permess għal-passazata bħal-dik, L-għamnek pastazata ċe meeting pubbliku, it-tini il-permessi minnu proġu, mux il-konsil, u minnu s-silku tarraħal Dumberit. Is-silku tarraħal is-Sur Pippo. U l-konsil imexxew is-Sur Pippo. Imma l-Knisja min imexxija Giovan. Min? Jien, Dumberit. Għal-tlekkien ma naf xejn. Kieku se jagħmlu meeting l-għana kienet tajli. Għax l-għana tiegħek edha fil-komitatux u għandax taqsam mal-propaganda. Għandix tort l-Lena. In-nepotija tiegħu biex jinin. Lena membru biss fil-komitat. Is-segretarju propaganda, in-nepotija tiegħek. Insomma, jien ma jinteressanix. Iġini, nar il-ħadd il-meeting irrid jisfratta. Jisfratta? Ma nadak xi żimma ta' tiġrija? Jisfratta għanx. Kif kienu jisfrattaw il-meetings fl-modi. U dan se jkun xogħlok. Xogħli? Jien xogħli sagristan, mhux nisfratta l-meetings. Iva, naf, inċo sagristan. Imma skont il-kontrat tas sagristan hu li inti xogħlok id-doq nieper. U nhar il-ħadd li ġej tiddoq nieper. Sakemm il-meeting
jieqaf u jisfratta. Ftemna? X'namel? Indoq il-qnibel biex imħassar il-meeting. Mela nhar il-ħadd, sib sagristan ieħor għax xi bissik. Ara ġabit li. Tajt niskof dari. Jiena ġo sodda. Għanċ. Bissik jien. Irridu naraw li ma nħallu lil ħadd minn iżeblaħ il-pjazza tal-Knisja tar-Raħal tagħna. U waslet is-sija tal-biża'. Moment li qatt ma konna qegħdin nistennew. Imma issa ntonqomu fuq tagħna. Veru. Li dawn ix-xnijat ilhom sejrin. Imma dawn ix-xnijat issa saru realtà. Mela biex fis-sittinijiet ħuk, ma jafx li jekk idoq il-qniebel dak il-ħin waqt l-attività ikun qed jikser il-liġi. Se jiddejjaq tarax. Dak min kollox jagħmel biex jisfratta kollox. Inti għax mort tagħmlu qudiem il-Knisja. Fejn qed nagħmlu? Mhux dak l-uniku post adattat għandna fir-raħal fejn qed nagħmlu. X'isqaq? Mhux il-pjazza tisal aktar nies? Kemm qed taħsbu li se jkollkom nies mela? Nies ħajkun hemm ħanajdlek għax il-Malta kollha se jiġu. Għax dak l-artiklu għajja ħoġġieġa u kulħadd bil-kurzità biex isir jaf minnu Pippo Burrone. Issa taraw, u dik il-pjazza mhux se tasaħħom minn dawk in-nies. Ejda lanċ, ejdela. Xi ħadd kiteb dak l-artiklu. U min kiteb dak l-artiklu ħassib jikbu biex intom tiġu mqarqin. Imma jien hawnhekk niddikjara solennament il-lejl ma kellix taqsam ma dik il-kitba muqżiża. Jien niddikjara li qatt ma ktibt favor il-Partit Komunista u lanqas ktibt favor il-kap tal-Partit Komunista. Sissa dejjem xejn miegħu bl-ingwanti tal-ħarir. U rispettajtu dejjem għax jiġu mara tiegħi. Imma jekk se jiftaħ il-kanuni kontra tagħna, sa nirritalja bil-qawwa u bil-feroċità kollha u nurih minnu Pippo Burrone. U għalhekk qed inħeġġeġ lilkom bħala kapijiet taċ-ċentri rispettivi tagħkom biex narħat li ġej fuq it-suntir tal-Knisja għażiża tagħna niltaqgħu biex inkantaw u ndoqqu qniebel u nisfrattaw dak il-meeting li se jsir. Kont nemmen li għalkemm hemm id-differenzi politiċi bejnietna stajna nibqgħu ħbieb jien ħuk. Imma mid-dera il-ġamar tal-imoddi għadu hemm għadu qed jaqbad. U mhu esmen ħadha f'ejdu biex ikompli qabad il-ħoġġieġa. Ġus. Ġus. Ismani ġus. Naf kemm ilek għal xogħol sagristan. U se taħħar, is-sija waslet. Jekk trid tista' tibda minnu ġus. Skużi nara naħseb li ma fimtax minn mela li qed tħallimni fuq il-kwadru. Illum. Jini li snin, mxenna għal dan ix-xogħol ta' sagristan minn jafka minn darba ġejtu għadni itla' lil barra u issa daqqa waħda nibda l-lum. Jaħu ġara xi ħaġa dun beni. Le, ġus xejn. Anġlu, xeba. Ipprovajt nikkonvinċi biex jibqa' ma daqshekk li titlaq. Jien ma stanżommux. Imma dam reġ dik il-notice. Notice, mela jinsa noqgħod infittex għal notice u mhux notice. Daqshekk, trid tibda l-lumen? Ejwa jiena l-aħwa li ma jkollix xi ngħid ma' ġurx istess. Sirna ħbieb, Ara ġus. Jekk ma ttilux ix-xogħol, għajdli u nsib lil ħadd. Iwa kien kif ħadd ma jistekil, mekdub bejn il-bejn xaħat għallek li ma rridux dan ix-xogħol iswel li rridu, ma ksabni hu nibda llum stess. Jiena lest li nibdawx, ma' kundizzjonijiet. Ibda mill-lum, għandek kull-jum, bil-ħadd kollox, il-ħadd, bl-overtime. Sija satejn. Isma' fid-daqqa kif int? Skużi ta' mistoqsija, id-daqqa l-niben x'għandhom x'jaqsmu ma' xogħol ta' sagristan. Skużi, x-xogħol ta' sagristan u apparti minnu jdoq niben. Għax jgħan ma rix nitħabbik, jom benni tina minn ixi daqqa primer u l-moti ma ninqala xal-jom. Ġus, taf tiġibet il-bubla? Minn daqsek nista' niġbidhom kif trid. Problema solvuta. Bomba għaddu kien hawn xi ħadd minn dak ċentru, miż-żgħażagħ u jgħidu lek huma. Tajjeb. U jkun jistgħu jgħidu mela mhux problema. Nista' nibdalu? Nibdalu ġus. Mela jgħidu x'għandi nagħmel u nagħmlu. Imxi fil-miża ħanorik. Turini? Kien ingħadda fuq.
daqsekku. Dak qed jipprova jissottanna kollox. Iva, tjaġem l-lura s-sittinijiet naqbel miegħek jien. U fuq dik għandna nattakkaw ħana. Nħalli f'dejk jien. Tibżax. Meta nkun hemm fuq, nħossibek jien. F'dejk. B'rispetti approvajt noqgħod kemm jista' jkun lura rejxi. Imissa żejjed kollu żejjed. Mentom ċertin. Staqsel il-ġina. Ġina, ejja ftitla. Kemm qegħdin tajjeb ukoll. Pippo miż-żewġ il-siti Ġiżella ġifieri dak jiġi t-siju tiegħi tar-rispett. Imma min-naħa l-oħra dun Benit it-siju tiegħi. Rid nisa. Għajdulhom xi smajt anke l-laħa. Se jisfratta l-meeting, hux? Kull mezz se jipprova jisfrattaħ. Kan daqtaq nipel, ħonnitu sfafar. Zom daqxej daqtaq nipel, Mux għalek tela għanġu l-sagristan, għax għallu biex waqt il-meeting joqt idoq nipel. Mela lek daħalni sagristan miegħu dun Benit biex noqgħod indoqlu l-qniepen. Issa ndoqgħomlu l-qniepen jien. Morru bsor għalih il-dun Benit, hej. Ara min jitwilet tont ma jmutx kwadru. Ekk jgħidu u ekku. Qatt ma kellu grazzja ma' Sur Pippo. U meta żżewweġ lis-Sinjorina Ġiżella iktar ma felaħx għalih. Mhux gwerra jrid dun Benit. U gwerra se jkollu. Jiena lilek ma nistax nifmek. L-ewwel bdejt tgħidli kontra Sur Pippo li m'intix lesli li tlef ruħek għalih. Issa qed tfaħħar u tgħid kontra dun Benit. Għaċċi darba qed kontra Sur Pippo. Jien sa nivvota Sur Pippo mhux għax hu ħabib, imma x'għandi fiduċja fih. Le, mhux hekk qedtli, int l-ewwel qed li m'intix lesli titlef ruħek għalih għas-Sur Pippo u qedtli wkoll li l-Knisja dejjem ġiet ippersegwitata mill-komuniżmu. X'għandu x'jaqsam? Mela l-komuniżmu tal-lum huwa l-istess komuniżmu tal-bieraħ ma nisra. Raset, għax hekk hawn miktub hawn kiteb dal-artiklu li l-komuniżmu. M'għandekx ċarfejn tajlix hemm miktub hemm. Alla jberġa ġafra miktub għalet u minn ġo sodda li jien mortix il-gazzetti dal-għodu. Vedu, għal-jina, m'għandix għalfejn naqra l-gazzetta biex inkun naf x'inhu l-komuniżmu tal-lum, il-komuniżmu tal-bieraħ. Fimt? Fimt. U min kiteb dal-artiklu ma tantx iħobbu l-dun Benit. Qed jgħajru li għadu jgħix biss minn il-Medjuevu. Qed jgħidlu wkoll li beħsibu jerġa' jibda gwerra politika u reliġjuża ħażmin is-sittinijiet. Tax qed naħsebu? Illi ġibdulu id-neċċu waħda sewwa lil dun Benit. L-ewwel kiteb dak l-artiklu li fih tajt kemm faħħar lis-Sur Pippo. U issa biex għalta palsi mhux hu kiteb artiklu ieħor illi fih qatt jikkritika lilhom nifsu. Jiena qatt mhux se nasal biex nemmel li dun Benit kiteb dawk l-ittri. Jiena naħseb. X'taħseb? Xejn, naħseb xi ħaġa, ma naħseb xejn. Ħilek xejn. Għax ma tinxilkom snin sħaħ tippruvaw itterhom ir-raħal. Jiena lija jista' jibqa' għomru kollu fir-raħal. Imbagħad ħalli lili bikwieti. U jekk jidhirlek li mhux qed iħallik bikwietek, m'għandekx għalfejn toqgħod tixxewwex lill-awtoritajiet kontrih. Mela jien nista' nikmanda l-awtoritajiet. Jekk irridu jkaċċuh, tant ieħor jekk irridu jħallu hawn ikompli għal inkwiet. U tippreferi naħu minn hawn mhux hekk? Għala sa nafżak Pippo, dejjem kont kwieta u dejjem kont leali. Imma jekk hija Benito jitlaq minn hawn kemm jien kif ukoll it-tifel li tilqu warajx. Taf kemm ilek teddidni int? Taf kemm innerħu paċenzja? Ara sta ngħidlek, u isma' nisew. Jekk inti tippreferi l-ħug minni, mur etlaq miegħu. Ma Benito, it-tifel tiegħi hawn jibqa' loxxa! Ejla s-sofri, ejla taħqara. Ma rasta ngħidlek, jekk inkun naf li terfa' jdejk fuqha, norf minnu dun Benit. Tibżax, illi naf minnu dun Benit jien. Sa minn minn dur fiex dan ir-raħal, sirt naf minn sanħabba twiċċejn u sirt naf aktar minn ħadd grazzja mottok. Għabit minn kollox int, minn kollox għamilt biex ma tħallix toħol ili. U kien l-akbar żball ta' ħajti, meta aċċettajtek bħala la nofs tagħha. Sa mill-bidunet torejtni x'int. Anzi, sa dakinhar ta' jum ta' tiċ. Oħti qed tistennik u int fis-sodda man-nepotija tal-kappellan. Se tibqa' semmiha? Taf ma kienx it-tort tiegħi, hija sakretni. Ħalejlek ta' sa ċertu punt għandek raġun li tgħid. Oħtok mara sewwa, x'qed tidru l-familja kollha tiegħek m'hemm ħadd sew. Ġiżella mhux biss mara sewwa, imma mara ta' karattru.
tuffiħa ħażina tħassar kaxxa tuffieħ. Immoħti, irnexxiela ma titħassar qatt. Ara sa ngħidlek, irna npallaw l-aħħar kelma tiegħi. Oħtuk tista' titlaq kemm trid minn issa nżomma, għax mhix xi tifla żgħira. Imma smanitaw. Żomma kemm tridaw. Imma ħażin ikun għalik. Jekk iżomm il-libn il-benit u taħdar is-saqaf. La aċċettajt li nagħtik jen il-Aziz oħti, nagħtik jen lill-Aziz nebuti tiegħi Benito. B'kaffa niġi. Bulldozer! U ġabla f'oħra! Ma jifdalx! Saħħa! Bed musta nibżaw! Xi dwejjaqx monotonija. Allura ħanitqabek isab ċimiterju għad ma jitkellma? Tfidda fl-istereo għax jekk jqum nitagħmlu t-tlieta. Ejja cosa toqgħod newwelsam. Ejja x'ħadaq biżieli. Isa, id-daj ħatulihom kemm raġel. Għamel li wisku doppju. Anzi mlija sa fuq, ħaffex. Jekk jisker il-lejla ma jħadd id-dar, jara fi ħarqot. Nsedim li għu bolka zil-laħmar. Erġa' mill-li oħra. U jekk tisker il-lejla ma torqodx id-dar, tara fejn ħadorqod. Zakharija tifok. U abbasso Dumbenit, abbasso għalik. Toqgħod sejra hekk. Burra x'għawafel, m'hemmx taqmet. Ma toqgħodx tinkwita, wara l-maltem jiġi l-nazzi, tibżax. Ma d-darba mhux sanġedillu, ċaklu, titla' inti u jiena nitlaq warajk. Nitlaq jien. Int min qallek li jinsa nitlaq minn hawn oħti. Għax jista' naf li se jagħmel pressjoni biex ikeċċuk minn hawnhekk. Toqgħodx tinkwita, hawnhekk jien nekwanda, jien niddeċiedi nibqa' xaw jew nitlaq. Emmu, ejtu, ċempre. Mu rispondi, ċempre biex jitolbok skuża, mu. Hello. Għalik, hi. Irgħalem li. L-eċċellenza tiegħu. Sab il-bidu kien żball. Dawk it-tnejn ma kienux maħluqin għal xulxin. X'ġovan, żgur, it-tija Ġiżella qatt ma kienet maħluqa tiegħu Pippo, iżda kienet maħluqa għalik. U issa qiegħed biċ-ċans biex toħodha. Kemm ħajdum biex iġibilhom l-annullament Dumbenit? Fajtu xi ħaġa xi twejja. Ġaħjar ma ngħidu xejn ġus. X'jekk niftaħ ħalqien. Jiġi daħl-idejja nisbranaħ. Dumbenit? Is-sur Pippo. Imma għandi għafek xurfi l-ħazina jgħed. Min komunista? Jien gbura jien komunista? Demmi baqba komunist. Welt Siċiljani. Ġejmi l-ruq tal-familja Polonja li huma kolonna
Kolonna Soada tal-Partit Siċiljan Komunista. Titla jgħidżella, titla naħuwa il-Peru, mur il-Peru. Imma Benito, jibqa Benito, għallu għalli immudjen. Immeċiħu l-Partit Komunista u jkun gbura bħali, ujma Benito, Benito, Benito. Għallu għalli! Dak jgħati għamil konvent. Naħħad ma jistan missu tibżax. Imsorba best toħad li ħsiebu. Benito. Il-fatur fidek, Benito. Viva Partit Komunista. Viva Pippo Burbone. Għandkom bżonn xi ħaġa? Għallejla xej sena fina. Imma għal fil-ħodu, il-pakkel il-bagali. Xinu? Biex għalulek hi? Għal-issa għallu li aħjar nitlaq. Ħajbatun il-Peru, għal-missjoni. Il-Peru? Xieġifiri sejna fuq minn Awzi? Għal-ftit bista. Għallu biex imur nisref ftit. Tikkonfondix hi, jien niġi miegħek. Oħt, enta hawnhekk postok, ma' żewġek u ma' ibnek. Tibżax, sakemm nitlaq nirraġa kollox. Sara rasek. Dak il-wiski ħad ixolbu għax. Le, għanna pan ħares tiegħek mhux semmi summa xufejja. Dak għadu tiegħi. Aħna x'nagħmlu jena? Immorru lejn id-dar. Issa dak li hemm miktub ma jista' jħassru ħadtu. La rridu jinfirdu. Ġejn, ara se jxab kulħadd. U se jkun tal-aħħar ħbieb, għax mhux se trawni bajnejkom. Kienna ħarġ kejkien dan tagħna. Kellna difetti. Kellna piki, speċjalment waqt il-festa. Ma bħal kull storja, għall-istorja tal-Maltemp illi wara toħroġ il-ħawsarna. Nex diskorsu għajnx. Su Pippo Ġiselda se jinfirdu. U li t-tifel batu ħelman t-sorijiet biex jaraw minn sirpu bejnietom, sa' kem t-nqada bil-qorti. Xi lotterija għaj. U nafħa ġoħra u għor. Għax għalli Sur Pippo. Dun menit minn sirpa u dan il-raħal. Għajsir il-Peru. Xa? Il-Peru? Din id-darba għawsalla ma narawiex. U jek jitlaqdu l-bejt minn dal-ħal, xieqpa fil-raħal. Jienu l-għana ħammunu sħallija neċuf dak il-razzet li għandhom. Derbja t-xewqalijak l-għana. U bat najdu għa. Dal-inkwit. Ma l-għanix jiridu. Morru? Morru għent. Rridu morru għan toħti għattifla, ma t-morru d-dar. Inti ġej ġaban. La morru s-sambat nġien. Lejli tajja ħbib. Jalla li ma jirġen għala xejk ta' bis qabel nitlaq ngħid sewwa aranġu. Dal-inkwit ma kenniex irriduh. Morru net. Lejli tajja ħbib. Tajjeb. Għalejkom. Fejn s-sellum safra? S-sellum? Nejtlek fejn s-sellum? Sallum, għamek. Kaminek li ġejt darra ħad li fġlidu firda ma ġietx. Maħnissa nħallu familja bħal dik titkisser minħabba l-fissazzjoni ta' Sur Pippo. Sakemm ma ġew jibqa' kwartieri tal-Partit Komunista li ma tarawniex iktar. Miki.
Għedtilkom jien. F'Malta ma kienx hawn loku partit bħal dak. Ma lili ħadd ma rid tisma' minni. Gisella. Skużani, Sor Roberta. X'inhu? Ħadd. Waħdi ġovan. Dek. Salvu muxa? Salvu ma ristat. U mhux se jkompli. Mhux se jkompli, mhux xi jiġbodi. Klimanġu l-bieraħ daħħal il-kulħadd qoxortu u l-ewwel wieħed salvu. Sakemm jibqgħu każin komunista mhux se jkomplu. Iva allura se żomm il-bar waħdek? La Sur Pippo ngħidu se ntlaqnu wkoll. Għax wara dak li ġara bejn is-Sur Pippo u Gisella għata qalbu żwieġ. U forsi kien se jkun żball ukoll. Issa jiena m'għadniex ta' 18. Wejja ġina xkur waħda xorta għalek sabiħa ta' u dejjem tibqa' ġina ta' Isma' jekk imma tibdi tħossok waħdek u tkun tixtieq kumpanija. Ġovan, dejjem. Sakemm twedni li ma tixrobx u tispiċċa fis-sorda tolħor. Tatini daqqatit in-nadda. Mela, ma mhux aħjar nagħlqu l-bieb ħalli ma jiġux jitelfuna. Iva ħjar ġovan, ħalla ma jtellifna. Għadha nitlaq żgur. U niġi miegħek. Kif diskussjoni ta' tifel tara ntejtħi. Inqas tibqa'. Il-Pippo tħobbu, mhux iru. Ma minn dik bejtu. U jħobbu ukoll Ġisella. Tibżax. Bal iż-żmien biex nirranġa l-rob kollha ħarfini. Fejnu? Għaw jagħti. Ġejt? Fejn tifel? Għand is-sorijiet, ma dakx għand is-sorijiet? Kien għand is-sorijiet? Imma m'għadux! Fejn? Fejn? Bajtuh! Għand is-sorijiet, min għaġem? ġem kif tisorru daw għal-kemm nisparixxa mill-konvent? Fejnu? Sparixxa? Sarruh! Sarruh? Moħu. Jisma' fuq l-affarijiet dal-għodu sarqom il-konvent. U min tridu jisirqu letta. Aħna ma nistax naqbdu nitlu l-konvent mhux hekk? Jrid ikun xi ħadd. Mitħla tas-sorijiet ngħidu aħna. Xi dumbenit. Huwa qalas. Ġovan mhux hekk qal, kulħadd jaf li s-Sur Pippo wa Sinjur Malta kollha saret taf, u kulħadd jaf ukoll li Ġisella u s-Sur Pippo mhux se jibqgħu flimkien. Kienu jafu wkoll it-tifel kien miżmum fil-konvent. Xi trid tfisser? Ara dik, jiġifieri xi ħadd irid isir sinjur maraj. Jieħdu l-flus jagħtu t-tifel lura. X'waħda din? Iktar ma jkollu kwirtizzi u Pippo aktar jara kif ħajtfaċċa. Ara mtaħħalni di. Imma s-Sur Pippo biss jinkweta u Ġisella ma tinkwetax, u Don Bennett ma jinkwetax, mhux kulħadd jinkweta, mhux hekk. Biċċa serja ħafna, di biċċa serja ħafna, normalment sejjer bħal daw jispiċċaw fi traġedja. Joqtlu? Min jaf somma flus se jidolbu għalih. Markollu xan it-tifel ta' Sur Pippo. U kulħadd jaf li Sur Pippo għandu ħafna flus. U jalla jħallasa u jara l-ibnu qawwi u sħiħ. Dan għadhom malu ej. Ma fetħi, ġinili għaw taġidu u kafe. Inti smajt xi ħaġa. Ejja, ma smajt xejn, lux, li serbu l-tifel. Smajt xi ħaġa, Ġorġ? Jiena, il-mara kull ma għartli, jgħidin jidolbu xi 200,000 lira tiegħu. Għattilkom jien, għattilkom jalla jħallasa. U jalla jara li l-ibnu ħaj. ħaj jaraħ. U nixtieq inkun naf minn il-vinta din tal-200,000 lira. Tista' tiftaħ jew. Ġejna! Ġejna, insa tiftaħ! Ġejja! U ġejja! Inti b'emma nista' tafx tinżilx. U ġejja! Mine! Għat mu ġejħat il-lum jien? Mine!
ħatfu t-tifel ta' Sur Pippo. ħatfuh mill-istatut. U jridu $250,000 għalih biex jeħilsuh. Meta se nruħ? Il-kunvent kien nux? Il-kunvent kien. X'ġara ġi? Koqgħod ngħid il-ġina tnadda biex għassalbu ma jistaqet. X'ġara? Xi skop hemm żgur wara dan ħafif. Jekk it-talba tkun kbira, tibżax. Jiena noħroġ semmi. Anzi, noħroġ kemm hemm bżonn. Pippo. Dik ħajdu Benit. U għafilli. Ma fillek ta' xiex. Dik hemm naqla li nkwit. U tmur xejn. Fejn? Il-Peru. Taf, għallek. Pippo għandu ħafna ħbieb. Jien il-kaċun li sebatu kemm għaftit ta' żmien. U mbagħad terġa' tiġi lura. Immistaħ jagħmel tmur xejn. Ġifieri inti rnexxielek tikkonvinċihom biex warbuni minn hawn ili. Għalhekk aċċettaw it-talba tiegħi mill-ewwel. U ma ċerti li ħanieħu kaxkira kbira fl-elezzjoni. U naħseb li għandhom raġun. Kienet bluha biċ-ċankwit żejna. Ġisella. Itlob insibu l-tifel Benito aħu sħiħ. U jien nagħmel wieħda ma sankatalt. Li jekk insibuh politika. Daqshekk! Sankatalt jaħtfek fil-kelma. Hello? Mikiel? Kollu sew. U għajdilhom li l-Partit Komunista spiċċa. Xintu da treġib? U inta ma terġax lura mill-weda li għamilt. It-tiju Pippo u it-tija Ġizella reġgħu għamlu ħbieb u l-lejla ġejn niċċelebraw fil-każin, ma mhux fil-każin komunista, fil-każin soċjali. Sew qed ngħid tiju Pippo. Iva, sew qed tgħid, imma dan x'għandu x'jaqsam jaħasra. Istek minn nafx jiġri. Ħafna ti. Il-qawsalla reġgħet faċċat. Int se tibqgħu u t-tija Ġizella u s-Sur Pippo jistgħu jgħixu fil-paċi mingħajr ħafna nkwiet ta' politika. Hello? Iva. Għalik, Pippo. Hello? Iva? Jienu? Min? Iva, kif trid? Iva? Iva? Iva, kollu sew. it-tifel jinsab qawwu sieħ. Grazzi mulej, grazzi. Il-lejla l-għalekum maħna għal-fersil li ħanamlu fil-kazin. U l-kazin kif għalet Rachel. Kazin soċjali. Daqsek komunista! Ta' sebed nuhu post, il-li rġat dan il-post. Jalla dan il-post jizerdi ta' ġid tal-komunità kollha. Naf li l-kol qegħdin fuq ix-xwiek. Bissa nbieħ bax ngħidilkom. Jien sejjer il-Peru. Irrid ngħidilkom li din hija deċiżjoni tiegħi. U tlaħat aktar. Nis tinkwetawx. Sakemm ikun nieqes jien, il-parroċċa se jħossib għadhom feliċ. Imma sa terġa' tiġi lura x'hekk. Ġas, kulli nerġa' naġa lura. Fejn sa nsib ġenna tal-art għal dan ir-raħal jien. Jien provajt, hekk ma rnexxilix. Don Benit, illum se nagħmel ħaġa li prova jagħmel Don Benit u aħna ikkundannajnieh ta' għamilu.
Għawna. Insomma flus għalik. Dik kienet sa tinżuża għal kampanja elettorali. Ħuda. Ħuda bejk il-Peru u uża kif trid. Żomna xi. Daw minn fejn ġew il-flus. U wista ġew minn fejn ġew, dun bejn mhux ħaskop tajba jintużaw. Sabiħ iż-żwieġ meta jirnexxi ġovan. Sabiħ iż-żwieġ, imma tinsux ħidax. Jiena llum għad niżżajr. Ma xorta waħda dik ġovan l-amorus, eh? Ma nixxorbu bis-saħħa tal-għaqda u l-ħbeberija ta' bejnietna. Efifa. Efifa. Il-bambini sommi deħ fuqkom il-kol. U għadda fil-għodu, nisedinkom għal-qoddisa tal-ingrazzjament. Pippo, int għat tinsa il-weda li għamil tisna katant.